Ġesu jgħid fl-Evanġelju llum jekk xi ħadd iħobbni iħares kelmti u jgħidha wkoll b'mod ieħor min ma jħobbnix ma jħares kliemi. Qed jgħid Ġesu li meta aħna ngħidu li nħobbuh din trid turi ruħha l-imħabba fil-prattika billi aħna il-kelma tiegħu nistmawha u nsegwuha. Jekk aħna ngħidu nħobbuh imbagħad nagħmlu eżatt il-kontra li jgħidu, ma tkun imħabba xejn. U għalhekk huwa importanti li aħna naraw il-kliem li jgħidilna Ġesu biex nistgħu nsegwuh u tassew nuru hemmhekk l-imħabba tagħna. U jgħid ukoll Ġesu l-Ispirtu Santu jfakkarkom f'dak kollu li qedtilkom għaliex huwa bil-qawwa tal-Ispirtu Santu li aħna nistgħu tassew nħobbu fil-konkret u li niftakru fil-kliem li qalilna. Għaliex meta aħna niftakru fil-kelma li qalilna u nsegwuha, hemm inkunu tassew qegħdin nuru l-imħabba kbira li għandna lejn Ġesu.